Ħbieb, illum il-video għandi għalikom huwa dwar ix-xira għar-rieqi, anzi reklamar għar-rieqi tal-internet. Min isegwu l-internet u daw l-affarijiet tal-medja naħseb fuq YouTube u hekk intaqa' ma' dan ir-riklam ta' dan in-nuċċali. Qed nurikom naqra li mhu tajjeb. Issa, dan meta jagħmlu r-riklam fuq il-medja iġiblek li min ma jkunx jara bin-nuċċali jista' jixtri dan u n-nuċċali jara mjaħ li għandu taraw u juża dan. Tajjeb? Issa dan jgħidlek ħaniftaħ tara li hawnhekk fit-truf ikellek ċertu id-dawwar li tiksetja l-lenti inti minn hawnhekk bil-qisu għandek bħal rota d-dur kemm din naħa u kemm din naħa ħbieb tarawha iddur ir-rota biex inti tissettja l-lenti. Dan jiswa kien 20 euro. Issa tgħidu li x'ixtrajtu jagħmel. Jien kont naf li falz dan. Imma biex jiena inkun nista' ngħid il-verità fuq l-internet ċertu prodotti tixtrih l-oġġett. Mhux se jiġi ċikku jgħid li isma' dak hekk ta' ummu nagħmel video mbagħad naqgħod ċajt. Allura xtrajtu 20 euro ifhimni. Għandi fejn nagħmilhom 20 euro imma m'hemmx tagħmel. Biex tagħmel ċertu affarijiet bil-forsi kultant tikdema u ma tkunx tista' jgħiduha bil-Malti. U ġibtu u ppruvajtu jien għax hu jibda jgħidlek li ma tkunx allura fil-reklam iġiblek li ma tarax ċar, tissettja minn hawn u tiġi tara kristall. U jgħidlek għamilt, nżejt il-nuċċal u l-bestil. Ngħidilkom dan huwa gimmick mill-bidu sal-aħħar. Min xtara l-nuċċali bil-Malti tfotta waħda ta' sew. Tgħidu li inti xtrajtu, ma tfottejt li jiena biex inkun nista' nuri il-verità, għax dan mhux se noqgħod fuq ħadd ieħor jiena biex nagħmel xi ħaġa rid noqgħod nagħmlu jien, irrid inkun ċert li huwa hekk. Mhux imbagħad jgħidu li isma' riklam huwa ċajt għax ma jkunx vera, allura xtrajtu biex jiena nkun nista' ngħid il-verità jekk jaħdem biex jew le. Tajjeb? Dan qed ngħidilkom falsa nuċċali. Oqgħodu attenti mir-riklami li jagħmlu fuq l-internet. Temnux kollox, ħbieb, qed ngħidilkom jien. Jien qed nitkellem minn qalbi. Jien ma rridx nies jiġu ngannati minn qabda lis-sinjuri li jagħmlu l-flus minn fuq iċ-ċwieċ. Okay? Tant jiena bniedem li ma rridx dawn l-affarijiet isiru li minnu għandu l-saħħa u l-power jitnejjek minnu vulnerabbli li infaqt 20 euro tiegħu dan. Biex jien inkun nista' ngħid jekk hux tajjeb jew le. U pprovajtu u ma jaħdimx bik. Bil-Malti ngħidu minn min ħaseb li huwa tajjeb. Oqgħodu attenti, dan huwa falz. Mhux vera tirranġalu l-lenti minn hawn u tiġi tara ċar. Alright? Insewwa jew minn hawn. Dan huwa gimmick biex jagħmlu l-flus. Jiddispjaċini jien ħaġa għax l-Unjoni Ewropea tajjeb li suppost tara dawn l-affarijiet. Jibqa' kollox għaddej. Issa jista' jkun li jkun hemm nies imdaħħlin minn l-Unjoni Ewropea stess biex jaqgħu l-flus minn fuq dawn, ovvja. Alright? U mhux sew dawn l-affarijiet. Tiġi tinganna bniedem, mela mhux hekk tista' jgħidlek ma tilbes nuċċali li kellu tgħix b'dan. Tajjeb għall-qari, tajjeb biex tara fit-tul kollox. U mhu vera xi ħbieb. Falz mill-bidu sal-aħħar. Qed ngħidilkom. Jiena xtrajtu biex inkun nista' niċċertifika li hu hekk, jekk hux tajjeb jew le. U għax mhux ħafna ma jistax ikun xi 100 euro ta' ħammur nixtri jekk nagħmel riklama għax imbagħad 100 euro ma jistax ikun. Imma 20 euro nasal u wasalt. Miltilkom ir-riklam qed ngħidilkom dan min jarahom idaħħal ġew garigori ta' moħħu dan nuċċali fights.
huwa ingann. U jalla min għamilhom daw in-naċċalijiet, tajjeb min għamilhom u vintom, jalla jagħmlu ma jdix jara aktar. Ħajkun jaf jiġifieri meta inti titnejjek bil-vista tan-nies. Alright? Titnejjek bil-vulnerabbli, iva hekk qed ngħid, ma jiddispeċini xejn. Jagħma, jalla jagħma u ma jdix jara. Ħajjitgħallem ma jitnejjix bin-nies. Tafu jien il-ħażin m'hemmx rispett lejh. U ħsar nixtieqlu, u daw minn vintom u sara in-nies l-istess nixtieqlu, ħsara. Tatux kasom tixtruhom kbir. Qed ngħidilkom biex jiena ma rridx nara nies imsiken bil-kemm m'għandhom biex jgħixu u jibgħu l-ixka ta' daw il-qattaħara tal-klieb. Alright? Għalhekk qed ngħidilkom. Daw nies mill-lar, tatux kasom. Tatux kasom. Tixtruhomx, alright? Nispera li dan il-video li għamiltilkom oġobkom, servikom ta' tagħlim, tajjeb, servikom ta' tagħlim lilkom biex toqgħdu attenti x'tixtru minn fuq l-internet. Moħħkom hemm biek, tħallux minnu għandu l-flus jinganna lil minnu dajjef, jien di ma niflaħiex iva, u jalla jagħmel minn għajnejhom it-tnejn, jalla, ħajjitalmu ma jitnejkux bin-nies. Grazzi ħbieb. U lili ħassibuni biex ngħidilkom affarijiet għal-ġid, mhux għaddeni. Dizhom waġġa moħħkom. Forsi taħsbu li xi bnedem mill-lar, għax hekk pinġewni li jien kriminal, bniedem mill-lar, imma fil-verità minix. Alright? Jien ġid lil tajjeb irrid. U l-ħażin deni nixtieqlu. Deni minn familtu kollha. Iva, għax hekk ħaqqu ħalli ħadd ma jitnejjek bin-nies. U min irid jagħmel il-flus jagħmelhom bis-sew mhux bil-qerq. Grazzi ħbieb tal-li smajtuni. Nispera li toqgħodu attenti x'tixtru issa wasal il-miliet. Oqgħodu attenti x'tixtru fuq l-internet għax jingannawkom. Anke għada il-Black Friday għada. Tajjeb, oqgħodu attenti x'tixtru. Isimgħu minni. Jiena li nitkellem għal ġid ta' ħadd ieħor. Ma nitkellemx biex jien nipprova ninganna n-nies. Alright? Il-lejl ta' ħbieb.